380 studenti tigawdu minn esperjenza ta' xogħol ma' għatta entitajiet u waqdiet mhux governattivi bħala parti minn programm imħaddem il-mita immirat għall-istudenti. Fiċ-ċentru għax-xjenza u teknoloġija l-Esplora, is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri iltaqa' mal-istudenti fejn qalilhom li din hija esperjenza li se tiswihom għall-futur. Dan il-programm li tirawwem iktar żgħażagħ fil-qasam tat-teknoloġija qed isir b'investiment ta' 800,000 euro. Fil-fatt l-istudenti ħafna minnhom qed jistudjaw kors universitarju marbut max-xjenza u t-teknoloġija jew fl-MCAS jirċievu paga għax-xogħol li jagħmlu. Is-Segretarju Parlamentari tkellem fuq il-ħtieġa li jkollna aktar żgħażagħ li jiżviluppaw ħiliet fil-qasam tat-teknoloġija. Qal li fl-ewwel ġimgħa ta' Ottubru se jkun hemm ġimgħa sħiħa dedikata għat-teknoloġija fejn stieden lil dawn iż-żgħażagħ biex jattendu. Din il-ġimgħa dedikata għat-teknoloġija se tmur id fit mad-Delta Summit li r-rebbieħa tal-workshops li għandkom illum se jgawdu minn dħul b'xejn għal dan is-summit importanti qal Silvio Xkembri lill-istudenti. Manuel Deramanin, uffiċjal tal-Mita, qal li kull min applika u aċċetta biex jissieħeb f'dan il-programm ta' xogħol ingħata impjieg u bekk iż-żgħażagħ qed jingħataw esperjenza utli matul is-sajf. Ilna namlu dal-programm 11 sena, investejna dawn l-aħħar 5 snin il-fuq minn 10 miljuni u nofs. Kellna aktar il-fuq minn 1600 student li ovvjament ingħataw esperjenza tajba fuq xogħol. Fil-fatt l-ewwel ġurnata ta' dan il-programm bdiet billi żgħażagħ inqasmu f'workshops u setgħu jsiru aktar midħla ta' oqsma teknoloġiċi differenti. L-istudenti deru ħerqana biex jitalmu u jieħdu l-massimu ta' din l-esperjenza li se tkompli tippreparahom għad-dinja tax-xogħol f'qasam li kull ma jmur qed jikber f'pajjiżna. Fost l-oħrajn studenta minnhom li tistudja l-intelligenza artifiċjali fl-università għaltilna kemm tista' timplementa l-erf teoretiku li rċeviet. Jiena din it-tieni sena li qed nieħu sem. Is-sena li għaddiet kont qiegħed placed mal-education fejn kont qed nagħmel repairs ta' projectors u smart boards, etc. Switni ħafna jiena qed nistudja mechanical engineering l-MCAS bħalissa u switni ħafna kemm fis-sens ta' produzzjoni kif tibda proċess u wieħed għal ieħor. Jiena qiegħda nistudja AI l-Università ta' Malta u naħseb li b'din l-opportunità iktar nkun nista' nara d-dinja tax-xogħol fil-sektor tiegħi bħala AI u anke fis-settur tal-IT. Nkun nista' nara kif ħan implementa dak li qed nistudja b'mod utli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.